Numru ta' persuni ġew arrestati l-ħadd fil-għaxija fi triq tiġrija l-Marsa wara rejd kbir mill-iskwadra ta' kontra drogi flimkien ma' Rapid Intervention Unit u l-Pulizija ta' Traffiku. Fil-post saret tfittxija wara l-instab paċtu illi jeqret il-provi tant li kellha tissejjaħ l-għajnuna tal-uffiċjali tal-Pulizija mit-taqsima forensika. Fil-post kellha tissejjaħ ukoll ambulanza minħabba li instabet persuna taħt effett eċċessiv ta' droga. Min tal-anqas ġew arrestati 3 persuni, 2 minnhom Maltin. Il-Pulizija sabu sustanzi differenti ta' droga fil-waqt li maż-żewġ Maltin qed jingħad li ġie arrestat anke raġel Libjan. Sorsi fl-inħawi li tkellmu ma' Net News spjegawlna illi dan ir-razzett ilu magħruf għall-illegalitajiet. F'parti minnu jgħixu numru ta' immigranti waqt li kamra oħra fl-istess kumpless fil-passat kienet famuża l-prostituzzjoni. B'rabta ma' dan il-każ qed issir inkjesta bil-Maġistrat. Dan huwa it-tieni rejd li sar mill-Pulizija fl-aħħar jiem wara dak li sar f'Taslima li fih ġew arrestati 3 persuni oħra.